Sinjuri, nsemilkom l-għakom għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza l-lum il-21 ta' frar 2017 u kif stajtu tissemaw mill-punti ewlenin tal-aħbarijiet matul il-ġurnata kien hemm diversi temi li dwarhom għandna biex ikunu sodisfatti rigward il-fatt li fil-Presidenza Maltija komplejna niksbu aktar riżultati għaliex 7 ġimgħat biss mindu il-bidu tagħha il-Presidenza Maltija laħqet ftehim mal-Kunsill għall-affarijiet finanzjarji u ekonomiċi u dana fi Brussell nitkellmu dwar il-Kumitat magħruf bħala ECOFIN illi biex tkun ikkumpilata lista ta' pajjiżi terzi illi ma jikkoperawx mal-liġijiet Ewropej dwar l-evażjoni tat-taxxa u ħasil ta' flus u dan bl-iskop li dawn ikunu esklużi. Suppost għandna kollegament mal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li huwa iċ-Chairman tal-Kunsill ECOFIN f'isem il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Sellimlek Ministru. Sellimlek Karl. Sellimlek qed narak minn Brussell fejn għadkom kif temmejtu llum il-laqgħa tal-Kunsill ECOFIN li inti ċċerjajt f'isem il-Presidenza Maltija u fl-introduzzjoni tiegħi jiena semmejt illi ilħaqtu ftehim importanti għal dak li għandu jkun x'jaqsam mal-kompilazzjoni tal-lista ta' pajjiżi terzi illi ma jikkoperawx mal-liġijiet Ewropej dwar l-evażjoni tat-taxxa. Ovvjament wassaltu twissija lil dawn il-pajjiżi u x'hekk Ministru? Ekku, importanti għall-Unjoni Ewropea, inkluż Malta li hija membru fost 28 pajjiż bħalissa. U importanti wkoll għal pajjiżna. Importanti għall-Unjoni Ewropea għaliex sar ftehim fejn kemm jista' jkun se nagħmluha diffiċli għal kumpaniji internazzjonali, multinazzjonali illi jippruvaw jifrankaw it-taxxa billi jilagħbu żewġ pajjiżi kontra xulxin. La double non-taxation. Jew inkella jippruvaw jieħdu xi benefiċċju minn pajjiż u jerġgħu jirrepetuh f'pajjiż ieħor. Dan issa għalaqna biex ngħidu hekk kemm jista' jkun il-bieb nisperaw li sew bejn direttiva li għaddejna f'Ġunju li għadda taħt il-Presidenza ta' Slovakka u wkoll issa taħtna. Issa importanti għal pajjiżna għal-raġuni illi l-ewwel nett bħala pajjiż żgħir l-aspettattiva ma tantx kienet għolja mill-membri l-oħra illi dawn pajjiż żgħar kif jista' jlaħħaq ma' dan l-affarijiet. U l-oħra hija wkoll wara li ġara speċjalment fil-Pana Committee iktar kmieni dil-ġimgħa fama li aħna għandna xi reġim ta' taxxa illi jieħu vantaġġi straordinarji u mhux fl-interess tagħna anzi l-inkarkru saqajna meta niġu għal xi direttivi fuq it-taxxa. U dana irnexxielna u nħabba hekk attirajna l-ammirazzjoni ta' ħafna pajjiżi illi we punched above our weight fis-sens illi ma qadix nitdikru id-direttiva li aħna kienet għadha nofsa nejjar kien hemm nuqqas ta' ftehim bejn żewġ pajjiżi kbar l-Ingilterra u Franza. Irnexxielna bit-tim tiegħi nwasluhom biex isibu kompromess li kienet tirrigwardja l-banek u wkoll wasalna wkoll kompromess ma' l-Olanda li kienet qed tistenna li din iddum 8 snin qabel ma tiġi fis-seħħ u aħna konvinċejnihom biex iniżlu dan il-perjodu biex ikun aċċettabbli għal 26 pajjiż ieħor minn barra Malta, s'intendi, u niżlu għal sena biss. Ġifieri b'dawn iż-żewġ kompromessi Malta wriet li kapaċi tinnegozja, kapaċi ssib kompromessi, kapaċi tlaqqa u tagħmel pressjoni biex tasal u fil-fatt waslet. U s'intendi u rejna wkoll ma nitnikrux, ġifieri aħna smart biżżejjed illi bħala Presidenza aħna tieħu fuq kollox il-Presidenza u jekk dan huwa taġid għall-Unjoni Ewropea Malta sabet ukoll kompromess tagħha illi ma jagħmilx ħsara lil pajjiżna, però beyond that point aħna lesti nikkooperaw u m'għandna l-ebda interess li kumpaniji multinazzjonali jekk hux l-Apple huma min huma jispiċċaw li ma jħallsux taxxa. Iż-żmien tal-lum mhuwiex aċċettabbli u allura Malta wriet illi bis-serjetà kollha tikkopera u anke bħala Presidenza kapaċi tiddeliverja. Ministru, kif jgħat hemmhekk inti din il-ġimgħa inti dert ukoll quddiem il-famuża Pana Committee fejn ukoll kienu l-kwistjonijiet dwar l-evażjoni fiskali għal dak li nżassam mal daw il-fiscal paradises. U inti sostnejt il-kawża ta' Malta fejn ċħadd kull tip ta' tabella li tista' tingħati lil Malta bħala post fejn wieħed jista' jaħrab mit-taxxa. Nista' ngħid iva, sfortunatament qed issir ħsara kbira
minn media Ġermaniża u anke media lokali, sfortunatament nerġa' ngħid, minn min ma jifhimx għaliex it-taxxa hija xi ħaġa komplessa u mhux billi dak li tara huwa dak li hu. U sfortunatament il-Kumitat għalkemm huwa kumitat serju fis-sens li qed jipprova jasal biex jindaga fid-dinja kif jistaħbew il-flus u da kollu, għandu ħafna idejat ħżiena, ħareġ rapporti li mhumiex korretti, jiena għattilhom li lest li dak ir-rapport li wieħed minnhom biss ġifieri tal-ħodor Sven Giegold għamlu lest li nikkombattih linja b'linja għaliex mhux biss nofs veritajiet, anzi iktar minn hekk. U jiena għattilhom illi Malta wiċċa minn quddiem iktar minn pajjiżi oħra neħħiet is-segretezza, għandha trasparenza, dejjem ġiet evalwata kull sentejn minn għaqdiet internazzjonali, speċjalment il-Manival, għandna nies eċċellenti illi fil-fatt iċċerjaw dawn il-kumitati internazzjonali sew fit-taxxa u sew fil-FIU, ġifieri u anke l-MFSA, ġifieri ma kenniex għalfejn niddejqu, però sintendi sibt illi l-idejat li għandhom mhumiex tekniċi, ġifieri kienu politiċi u influenzati. Nitkellem għal kulħadd, però kien hemm min illi rrid jibbulija lil pajjiżna għax pajjiż żgħir minn għalih illi aħna sanċedu. Nista' ngħid illum ukoll kelli laqgħa mal-Ministru Ġermaniż Schäuble. Rajnik fil-filmat. Ekku, qabel il-laqgħa wera sodisfazzjon kbir kif aħna qed immexxu l-Presidenza għalli hekk ġifieri, għalli hu konvint ġifieri minn dal-affarijiet li aħna qed ngħidu illi għax jaf għaliex l-awtoritajiet Ġermaniżi tat-taxxa jgħidulu kollox, ġifieri li l-medja hija żbaljata u stedinni biex nitla' Berlin ħalli nagħmel laqgħa oħra mal-medja u ntella n-nies tekniċi tiegħi biex niddefendu il-reputazzjoni u anka il-governanza li għandna f'pajjiżna għaliex għandna bi provi nuru dan. Ġifieri dana għatlu li se nsibu data li kulħadd ikun jista' jitla' miegħi ħalli nagħmlu dan ukoll fil-Ġermanja. Ministru Edward Scicluna, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, żelmulek. Mela, dak il-kollegament ta' Edward Scicluna kien hemm ukoll konferenza tal-aħbarijiet li saret ġew Brussell fejn tkellem ukoll il-Kummissarju Ewropew Dombrovskis li ħabbar ukoll il-ftehim li għadu kif tkellem dwaru l-Ministru Scicluna. Clearly, tax avoidance is an issue about which governments and member states feel very strongly, and for us it's another piece of the puzzle ensuring effective taxation of big companies in the EU. It's true that there were a couple of issues on which compromises were made, but overall we think we have come to a positive and concrete result that should give another tool to tax authorities to recoup lost revenues. Mela, nbidlu diskussjoni u nitkellmu issa rigward il-każi ta' kronaca li kellna f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 24 siegħa fejn il-biera kellna karozza bomba li ħallit persuna midruba serjament u mbagħad kellna aħbar dalodu dwar immigranti li neħħa ħajtu u skont il-gazzetti kienu diversi l-motivi li wieħed qed jasal għall-konklużjoni tagħhom. Però żewġ każi waslu wkoll biex il-Gvern kemm il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela kellhom iwissu lill-oppożizzjoni biex jifqu jippolitiċizzaw dawn il-każijiet u għaldastant il-biera filgħaxija il-Prim Ministru qal illi il-Gvern mhuwiex kuntenti li l-oppożizzjoni tipprova tippolitiġġa kwalunkwe każ u qatt ma jiftakar qal il-Prim Ministru illi l-oppożizzjoni laburista dak iż-żmien politiċizzat każi ta' kriminalità u għaldastant kien l-istess Carmelo Abela illi fil-Parlament wara li għamel stqarrija ministerjali rigward l-inċident tal-bieraħ illi kellu jerġa' jirrispondi lill-oppożizzjoni biex ma tippolitiċizzax il-każ. L-istess ġara illum u Carmelo Abela kellu jsejjaħ konferenza tal-aħbarijiet għal dak li għandu x'aqsam mal-immigrant. Li nsab magħna fuq l-linja Carmelo Abela, nsellimlek Ministru. Nsellimlek Karl, nsellem il-telespettaturi kollha. Ministru, inti kellek kliem ibes fil-konfront tal-oppożizzjoni biex tieqaf tippolitiċizza kelma tqila. Kull każ kemm dak tal-biera kif ukoll tal-lum rigward l-immigrant. Fidejk.
jekk nibqgħu sejrin hekk ma ħanaslu mkien fis-sens li anki n-naħa tal-gvern tista' tqajjem kwistjonijiet u każi li seħħew fil-passat u li fil-fatt wieħed jista' jindika b'mod ċar li kienu anki l-bidu ta' trend ta' każijiet li seħħew kemm fi żmien amministrazzjoni preċedenti kif ukoll li uħud minnhom komplew anki f'dawn l-aħħar snin, imma ma naslu mkien. Ġifieri li noqogħdu ngħidu isma' dik fi żmienek u dik hekk u ġara hekk u ma ġarax. Dawn huma affarijiet li ma jwasluna assolutament tal-imkien. In-nies minna ma jistennewx noqogħdu ngħajru xulxin dal-każijiet ma ta' seħħew jew inkella li donnu issa tiseħħu u qabel ma seħħewx. Ir-realtà hi li seħħew fi żminijiet preċedenti, sfortunatament seħħew ċertu każi anke f'dawn iż-żminijiet li xjuwi biex aħna nagħtu l-għodda ulterjuri għax diġà tajna għodda lill-Pulizija u nkomplu nsaħħu l-Korp tal-Pulizija biex ikun jistgħu jagħmlu l-investigazzjonijiet tagħhom u jkun jistgħu jagħmlu x-xogħol tagħhom ta' kuljum. Dik hija l-isfida li għandna, sfida li kienet hemmhekk imma li ħadd ieħor ħarab minnha, aħna bħala gvern din is-sfida aċċettajnija u qed nieħdu l-miżuri kollha meħtieġa biex il-riforma fil-Korp tal-Pulizija, tibdil li hemm bżonn, però li nkomplu nsaħħu l-Korp tal-Pulizija hija xi ħaġa li hija importanti li nkomplu nagħmlu u dak li ddiskutejna wkoll bħala kabinett. Il-kabinett iddiskuta din is-sitwazzjoni u il-kabinett qabel li nkomplu nsaħħu l-Korp tal-Pulizija billi nagħtu għodod addizzjonali u naraw kif nistgħu ikun hemm aktar investiment fil-Korp tal-Pulizija. Ministru, kien deċiżi il-metodi jew l-għodod li kellhom li għandhom jingħataw lill-Pulizija, ma nafx qed insemmi qed naħseb pereżempju jekk hemm jinġibu xi esperti minn barra, minn xi forzi tal-ordni minn barra biex jgħinu fl-investigazzjonijiet importanti. L-ewwel nett li tkellimna fuq numru ta' miżuri li wħud minnhom internament diġà seħħew, pereżempju, li jkun hemm aktar investigaturi li jaħdmu fuq kwistjonijiet ta' omiċidju nkella ta' organized crime kif ġara propju fl-inċident li kellna l-bieraħ. U allura diġà saħħaħna din l-iskwadra bil-riżorsi umani li ġew allokati hemmhekk. L-ixju marbuta li nkomplu nagħtu aktar taħriġ. Pereżempju, irrid ngħid li matul is-sena li għaddiet ħarriġna numru ta' uffiċjali fil-Korp tal-Pulizija fosthom mill-qasam forensiku, xtrajna apparat li jgħin lill-Pulizija biex anki ikollhom l-għodda li jistgħu jgħinuhom fl-investigazzjonijiet tagħhom. Irridu nagħmlu aktar, naturalment, u l-ksib tal-Gvern huwa nkomplu nibnu fuq dak li diġà imbeda. Fejn ikun hemm issues li huwa importanti li anki pereżempju nagħtaw taħriġ forsi aktar speċjalizzat lil numru ta' uffiċjali anke barra minn Malta, jien anke fil-laqgħat li jkolli ma' ministri oħra tal-intern, il-possibilità qiegħda hemmhekk u aħna naturalment se nesploraw anke dawn il-possibiltajiet. Il-Pulizija ma teskludi qatt xejn, ġifieri qed ikun hemm bżonn xi tip ta' għajnuna aktar milli fl-investigazzjonijiet, aktar forsi f'ċertu sistemi li jistgħu ma jkunux available. Qed ngħid dan għalfejn? Qed ngħid dan għax aħna qed nitkellmu fuq każijiet fejn fihom hemm splużjoni, fejn fihom dak li jista' jiġbor minn fuq ix-xena tad-delitt ikun ġie meqrud. U allura minħabba l-isplużjoni li jkun saru nar li jkun hemm. U allura forsi jista' jkun li l-evidenza li tittinġabar minn fuq il-post tkun diffiċli tiġborha minħabba propju li tiġi distrutta sforz l-isklużjoni li jkun hemm. Ministru, każ ieħor li nagħlqu dan il-kollegament fuq dan li inti sejjaħt konferenza tal-aħbarijiet illejla kien rigward l-immigranti li sfortunatament neħħa ħajtu bideh u l-gazzetti jew ċertu sezzjoni tal-istampa kienet tirrapporta li dan kien każ li wettaq dan il-ġest għaliex kien se jkun deportat minn Malta. Jiena ħadd ftit ħin biex għamilt ir-reazzjoni tiegħi għax trid li jkolli l-fatti f'idejja. Huwa importanti li kemm jekk politiku, kemm jekk ġurnal, kemm jekk mezz ta' komunikazzjoni qabel jitkellem jew jikteb xi ħaġa jkollu l-fatti f'idejh. U jiena rajt dak li rapportat ċerta media u kien hemm żewġ issues importanti li semmew u li madwaru imbena il-każ li huwa każ sfortunat, huwa każ umani, ġifieri ma nistgħux ma nsemmix dan il-punt li huwa każ ta' dieqa fejn għandek persuna li għażel li neħħi ħajtu bidejja xi ħaġa li ċertament iridu nesprimu d-dieqa tagħna għal dan il-fatt.
Imma l-artiklu kien mibni madwar recording li ingħat li kien hemm fejn din il-vittma esprimiet ir-raġunijiet għalfejn għamlet dak li għamlet sfortunatament, li ma recording jirriżulta s'issa l-inqas li ma jeżistix u jiena appellajt li jekk hemm xi media jew xi individwu li huma fil-possess ta' xi recording li jista' jagħti ħiel għalfejn dil-persuna din il-vittma llum għamlet dak li għamlet jew tgħaddi il-tape jew il-recording huwa fuq liema mezz hu lill-pulizija jew lill-maġistrat inkwirenti li qed tinvestiga il-każ. It-tieni punt li weġibt għalih huwa madwar l-issue tal-istatus imsejjaħ THPN. Fis-sens li kien hemm min fl-istess artiklu saret referenza li dan għamel dak li għamel minħabba ċerta ansjetà fuq se jiġri minnu fil-futur. L-ewwel nett, dan l-istess persuna kien applika hu stess minn rajh biex imur lura lejn pajjiżu. Dik li tissejjaħ assisted voluntary return. Il-persuna ma laħaqx intbagħat għalfejn għax kellu każi ta' marbuta ma' ġustizzja mal-qorti u allura l-każi li kellu rridu jinstamaw bil-qorti u jiġu deċiżi mill-qorti u mbagħad jitkompla l-proċess tal-assisted voluntary return li minn rajh imur lejn pajjiżu u mbagħad jitkompla dak il-proċess. Sfortunatament il-proċess ma setax jitkompla minħabba dal-każi li kellu mal-ġustizzja fejn addirittura anke kellu jagħmel xi ġranet arrestat u kellu anke il-multi li kellu iħallas għax kweħel sentenza sospiża u multi. Però apparti minn dan, din persuna kienet applikat way back fl-2008 ma' l-Uffiċċju ta' Refuġjati biex tingħata ażil f'pajjiżna. L-Uffiċċju ta' Refuġjati, Refugee Commission ta' dak iż-żmien, ma taħx din il-protezzjoni, kien hemm l-appell quddiem il-bord apposta li jisma' l-appelli u laqqas il-bord ma taħ protezzjoni. Ġifieri hemmhekk is-sentenza fl-2008 kemm l-Uffiċċju ta' Refuġjati fuq il-bord tal-appell qablu li ma kienx jimmerita li jingħata protezzjoni. Niġu issa s-sena 2013. Fis-sena 2013 din il-persuna applikat darbtejn biex tingħata status ta' THPN. Mela bħala fejn asylum seeker għax ma kienx jingħata protezzjoni, applika biex jingħata status ta' THPN. Fiż-żewġ ċirkustanzi fis-sena 2013, l-istess Refugee Commissioner ma taħx lanqas l-istatus ta' THPN. F'Jannar 2014 l-istess persuna reġa' applika għat-THPN u l-istess Refugee Commissioner ma tax lanqas dan l-istatus ta' THPN. Li ifisser li irrispettivament mid-diskussjoni li bdiet f'Novembru tas-sena 2016 dal-persuna ma kien se jiġi effettwat bl-ebda mod minn l-ebda bidla li seta' wieħed jagħmel. Għaliex għax THPN ma kellux qatt ma ngħata minkejja l-applikat l-darbiet. Temporary Humanitarian Protection. Skużani interrompitek. THPN, Temporary Humanitarian Protection. Għax aħna THP, Temporary Humanitarian Protection jingħata u għadu jingħata u se jibqa' jingħata mill-Uffiċċju ta' Refuġjati, però it-THPN li kienet proċedura li daħlet fis-sena 2010 li m'għandix il-ħin noqgħod nitkellem f'dan l-intervent, però biex nistabbilixxu l-fatti marbuta ma' dan il-persuna tal-Ghana li l-hemm recording jirriżulta għall-inqas sakemm ma jiġix xi ħadd u jtieħ lill-pulizija jew linkella lill-maġistrat li qed tinvestiga u lanqas ma kien se jiġi effettwat b'xi mod jew ieħor mill-issue taċ-ċertifikat tal-istatus ta' THPN. Għaliex? Għas-sempliċi raġuni li minkejja li applikat tliet darbiet il-Refugee Commissioner ta' dak iż-żmien ħass li ma kellux itieħ dan iċ-ċertifikat, dan l-istatus. Allura, irrespettivament mid-diskussjoni li bdiet f'Novembru 2016, jiġri ħafna wara li applika u li ma netax dan l-istatus ta' THPN, u anki wara, xhur wara li kien applika biex imur lura b'mod volontarju u minn rajh lejn pajjiżu wara bdiet id-diskussjoni u allura ma setax jiġi effettwat bl-ebda mod. Ministru Carmelo Bello, grazzi ħafna tal-kummenti tiegħek, aħna nerġa' ningħaddu minn hawn ieħor għall-programm Pjazza, pawża ta' ftit sekondi, niġu lura nitkellmu dwar ċentru tas-saħħa ġdid li se jagħmel differenza fin-naħa t'isfel ta' Malta. B'amana.